Ir-rapport Greco u kundanna oħra l-Gvern Soċjalista li qed jeddet id-demokrazija jaħtaf l-istituzzjonijiet u jkisser ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt attività politika fin-Naxxar bit-tema flimkien għal pajjiżna. Ġabu pajjiżna lura mhux għat-tmeninijiet għax qar. Ġabu l-pajjiżna fi żmien il-fewdu fejn hemm il-liġi tal-allat kif qal il-Ministru Bartolo, mbagħad hemm il-liġi għall-annimali fejn min jiekol kemm jiflaħ u hemm min m'għandux biex jiekol. Adrian Delija qal li rapport Greco jgħid ċaru tont li fil-waqt li f'pajjiżna u l-istituzzjonijiet l-effettività tagħhom tinsab fid-dubju wara bosta każijiet u allegazzjonijiet li jikkonċernaw l-integrità ta' persuni għolja fil-gvern. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li bil-rapport Greco l-oppożizzjoni qed tingħata raġun għax ilha tajt li f'pajjiżna u l-liġijiet li iżda mhux qed jitħaddmu sew. Kompla li l-gvern ċeda l-pressjoni qawwija li saritlu mill-oppożizzjoni u kellu jippubblika dan ir-rapport għax il-gvern Malti rid jaħbih. L-oppożizzjoni ħadet pożizzjoni ċara, ħadet pożizzjoni b'saħħitha u l-gvern kellu jċedi għall-pressjoni u jaċċetta illi dan ir-rapport jiġi ippubblikat. X'iridu jaħbu mela? X'ma ridux illi nkunu nafu? Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Gvern Soċjalista diġà qed juri li minkejja dawn ir-rapporti kollha minn istituzzjonijiet internazzjonali u Ewropej li jikkundannawh mhux lest jagħmel it-tibdiliet li verament hemm bżonn. Iżda l-oppożizzjoni se tibqa' tiġġieled u topponi lill-Gvern f'kull attentat li se jagħmel biex ikompli jkisser id-demokrazija f'pajjiżna. Aħna maħniex taċċajt m'intix sa titħaq bina u jekk mhux sa timplementa dak li qaltlek il-Kummissjoni Venezia, aħna ħanibqgħu nieħdu pożizzjoni jew timplementa kollox, jew timplementa sew, jew tista' ma timplementa xejn. Adrian Delija tenna li fl-elezzjonijiet ta' Mejju li ġej il-poplu għandu l-opportunità jwassal messaġġ ċar lill-Partit Soċjalista. Jien ma naqtax qalbi, jien mimli koraġġ. Taqtawx qalbkom intom ukoll u ħanamlu din il-battalja f'daqqa u ħalli nitkellmu flimkien u biex nikkonvinċu lill-oħrajn. L-attività kienet indirizzata wkoll mis-Sindku tan-Naxxar Emery Muscat Fenekadami li qalet li l-Kunsill Lokali mmexxi minn maġġoranza nazzjonalista irid jibqa' l-vuċi ta' residenti kollha f'diversi setturi fosthom l-ambjent. Tkellem ukoll Michael Merċija, kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, li qal li fil-25 ta' Mejju għandna opportunità li nivvotaw f'żewġ elezzjonijiet li tajhomna biss il-Partit Nazzjonalista, il-Kunsilli Lokali u l-Parlament Ewropew. Sa dan it-tant fit-tmiem l-attività politika, il-kap tal-Partit Nazzjonalista inawgura mill-ġdid il-każin tal-partit fin-Naxxar wara xogħlijiet ta' tisbieħ li sarulu.